Merħba tfal, kif intom? Ħudu ħsieb ta'? Illum erġajna ltqajna fid-dar tagħna biex nagħmlu prayer space oħra. Il-prayer space tal-lum jisimha Napprezzaw in-natura. Għal din il-prayer space għandna bżonn kuluri, bajro jew lapes biex nikbu bih, karti imqasqsin forma ta' ċriki, hekk ikkuluriti. Imbagħad duru ftit fid-darek u sibu xi stampi li jkunu relatati man-natura, pereżempju sibu stampi ta' annimali, stampi ta' ħut, stampi ta' siġar, stampi ta' fjuri. Araw, jiena dort ftit fid-dar u bdejt inqalleb hekk fil-magazines li jkollna d-dar li nirċievu u bdejt insib xi stampi. Jew f'xi kalendarji milli jkollna araw sibt stampi bil-fjuri, bil-baħar, stampa ta' farfett, stampa ta' xemx tila jew xemx nieżla. Imbagħad kelli stampi oħra, għandi stampi ta' zebras hawnhekk, id-dniefel, siġar, għandi stampi ta' safar u ħanajdu grazzi lill-Alla ta' xi ħaġa li lilna toġobna ħafna, pereżempju grazzi tax-xemx li narawha tila filgħodu jew tax-xemx sabiħa nieżla fil-għaxija, jew grazzi tal-baħar, jew grazzi tal-ħut sabiħ. Allura ħanamlu hekk. Ħanaħsbu f'xi ħaġa li vera toġobkom hekk fin-natura. U jiena ħanamilha wkoll. Jiena nħobb nara ħafna x-xemx tila filgħodu u nħobb ħafna l-baħar. Allura ħanaqbad kulure kara. Ħanaqbad ċirku minn dawn hekk u ħanajt grazzi lill-Alla tal-baħar pereżempju. U hekk se nagħmel issa jiena ħanekteb grazzi tal-baħar. U jekk irrid ħanpinġi l-baħar ukoll, ħanpinġi l-baħar. Ħanpinġi siġra wkoll, għax is-siġar inħobbhom ukoll. U l-frott u ħnajdlu grazzi wkoll lill-Alla tas-siġar u l-frott. U nista' nibqa' sejra hekk għal dak kollu li joġobni fin-natura u nirringrazzja lill-Alla tagħhom. Imbagħad għandi dan il-kwiċċ ta' dudu. Dak faċli ta' ħafif biex nagħmluh, naqtaw ċirku hekk u mpinġulu għajnejh hekk u nagħmlulu ħalqu. Ħanagħmlu hawnhekk hekk jiena u kull darba illi nikteb xi ħaġa li toġobni fin-natura imbagħad inwaħħalha mad-dudu hekk ara biex nifforma dudu twil. Din grazzi tas-siġar nwaħħalha hawnhekk hekk nagħmilha hemm. Ħanagħmel grazzi għax-xemx fuq din issa. Ħanpinġi x-xemx. U pinġejt ix-xemx u nkompli nagħmilha hawnhekk hekk sakemm nifforma dudu twil. Ara taraw kif jiġi. Issa dan wkoll intom tistgħu. Pereżempju filgħodu meta tqumu tiftu ftit it-tieqa hekk, jew forsi għandkom xi ġnien u taraw il-fjuri, jew taraw xi naħla għaddejja jew xi farfett hekk. Għajdu grazzi lill-Alla tal-ħolqien u l-kreaturi kollha li għandna madwarna. Ngħidu grazzi lill-Alla ta' dawn l-affarijiet sbieħ illi aħna mdawrin bihom. Mela, din kienet il-prayer space tal-lum. Nittama li tagħmluha hekk anki d-dar intom forsi ma' ħudkom ukoll.
U nerġa' nistidinkom biex niltaqgħu darba oħra biex nerġg'u nagħmlu prayer space oħra. Saħħa u ħudu ħsieb.